L-eks segretarju ġenerali nazzjonalista u l-lum kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq Raba Distret Michael Piccinino wieġeb lil One News għal dak irrapportat il-bieraħ dwar il-pożizzjoni attwali tiegħu fid-Dar Ċentrali. Waqt li ċaħat kategorikament li jungħata xi pożizzjoni ġdida ikkonferma li minn barra li hu direttur tal-Midja Nazzjonalista li għandha l-akbar semm il-problemi tad-dejn tal-partit, Piccinino għalli hu l-editur ta' Net Media u ilu jokkupa din il-pożizzjoni għall-aħħar sena u 3 xhur, anke jekk dan qatt ma ħareġ fil-pubbliku. F'dak l-istess perjodu u kien irreżenja mill-pożizzjoni ta' Segretarju Ġenerali Nazzjonalista waqt li qal il-pożizzjoni tiegħu tista' tiġi konfermata mal-awtoritajiet kompetenti. One News informat li ma teżisti l-ebda reġistrazzjoni tal-kariga ta' editur ta' Net Media mid-Dipartiment tal-Informazzjoni kif huma rikonoxxuti bil-liġi l-edituri kollha tal-medja irreġistrati f'pajjiżna. Mitlub jikkjarifika f'kuntatt bit-telefon minn One News Piccinino enfasizza li hu ma jitħallas xejn ta' din il-pożizzjoni u laqqas hu impjegat tal-Partit Nazzjonalista jew Media.Link. Mistoqsija ra xi problema bil-kariga bħala konflitt dirett ta' interess li jista' jivvantaġġa il-kandidatura tiegħu fuq oħrajn, Piccinino l-ewwel talabna nibatulu email u fit-tweġiba tiegħu qalilna li ma jeżisti l-ebda konflitt. Sanattant, reazzjoni bid-dritt ta' risposta ta' Piccinino idi. Bil-konta dak li ġie rapportat minn One News jien m'iniex impjegat tal-Partit Nazzjonalista, jien ilni direttur ta' Media.Link Communications għal dawn l-aħħar 5 snin kif jista' jiġi konfermat mid-dokumenti uffiċjali irreġistrati mal-Malta Business Registry. Minn barra hekk ili irreġistrat bħala editur ta' Net Media minn meta ħallina l-ħabib tiegħi Karl Gulder li kien jakkupa din il-kariga qabli. Dan il-fatt ukoll jista' jiġi konfermat mal-awtoritajiet kompetenti. L-insinwazzjoni li jien ingħatajt xi rwol ġdid mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wara li esprimejt is-sapport tiegħi igidba u invenzjoni ta' One News u m'għandha ebda bażi fatwali. Il-fatti kif spjegati hawn fuq jikkontradixxu kompletament dak li ġie rappurtat.